Id-deputat Laburista Carmelo Abela qal li l-Parlament għadu qed jistenna li twaqqaf kumitat parlamentari favur il-familja wara l-mozzjoni li waressaq flimkien mad-deputati Mary Louise Colejro Preca u Justin Caruana. Carmelo Abela qal li bl-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna il-problemi ser jibqgħu u bl-ebda mod mhuma ser jissolvew. Mingħata ħadd-deputat Laburista Mary Louise Colejro Preca qalet li hija kontra dħul tad-divorzju għax għażlet li tappoġġja l-itfal. Tennet l-ebda studju ma juri l-itfal imorru aħjar bid-divorzju. Dwar dan is-suġġett staqsejna ċ-chairperson tal-movement Żwieġ bla Divorzju, Andre Camilleri, anke wara li nhar it-tnejn il-movement iva d-divorzju kwota studji li juru li bid-divorzju tfal ma jkunux armi li jkunu bis-separazzjoni u l-annullament. Meta fil-ħajja tat-tfal bil-permess tal-istat tidħol persuna oħra. Bħalma smajna hekk hemm każi fejn il-missier jinsisti mat-tifel jew mat-tifla. Issa għajt ma' lil di li għandi hawn li żewwiġt issa. L-ommok naturali għajtilha bis-sima, għajtilha Mary, għajtilha Carmel. It-tfal il-feriti tagħhom li kienu kkawżati bis-separazzjoni jerġgħu jinfetħu u l-weġa tibqa' għal omorhom. Dak l-istudju li għandna aħna. L-allima Sonja Camilleri qablet ma dak li qal aktar qabel il-backbencher nazzjonalista Edwin Vassallo li akkuża l-allima li f'dil kampanja referendarja baqgħu ħalqhom magħluq. Semmit li fl-esperjenza tagħha fil-passat bħala kummissarju għat-tfal iltaqgħet ma' ħafna każijiet fejn it-tfal komplew jitkisru kull meta daħal sieħeb ġdid f'ħajjet il-ġenitur li jkunu qed jitrabbew miegħu. Fost interventi oħra waqt il-Business Breakfast kien hemm dak ta' Anna Vella li qalet li bid-divorzju bl-ebda mod miser tissolva l-problema tal-vjolenza domestika. Id-deputat nazzjonalista Xarlo Bonnici qal li bil-mistoqsija referendarja ppreżentata lill-elettorat jekk jidħol id-divorzju se nkunu qed nagħmlu qabża fid-dlam. L-għażla tal-poplu hija sempliċi bid-divorzju l-familja tiddajjef għax tingħata sensiela ta' majnati. Interventi oħra minn daw kontra d-divorzju kienu ta' Dunan Sejkil, Bernard Gregg u Pippo Psajla li semma d-diżastru totali li l-liġi tad-divorzju ġabet f'pajjiżi bħar-Renju Unit.